Aħna esseri spiritwali. Fir-rakkont fil-ktieb tal-Ġenesi dwar il-ħolqien tal-ewwel bniedem, l-implikazzjoni hija li aħna bħala bnedmin nikkonsistu fin-nifs ta' Alla li Alla nefaħ fit-tafal materjali. Ġesu isejħilna id-dawl tad-dinja u liet il-missier. San Pawl jitkellem dwar il-bniedem il-ġdid magħmul bħal Alla li huwa lest sabiex nilbsuh. Ġesu jistidinna biex inqumu biex niftakru li aħna entitajiet spiritwali. Inqumu u nindunaw li aħna qegħdin hawn biex nirċievu dawl Alla u biex nerġgħu nidduh fuq ħutna kullimkien sabiex nittrasformaw lid-dinja bl-imħabba. Kemm issir prezzjuża allura, kemm issir tiswa din il-ħajja qasira li għandna f'din id-dinja u kull mument fiha. Nippruvaw ngħixu u nagħmlu kull ma nagħmlu b'qalb safja. Ninfetħu għal Alla fit-talb ta' bil-kliem u fit-talb ta' mingħajr kliem u mingħajr ħsieb. Is-soltu x'aktarx tiġi xi forma ta' gwida u ta' konsolazzjoni. Iżda dawn għandhom nejn idumu ma jfeġġu, almenu hekk naħsbu. Kultant saħansitra jidher li donnu Alla ikun insiena. Meta jiġrilna hekk, nagħmlu sewwa illi niftakru il-kliem ta' San Ġagbu fl-ittra tiegħu fit-Testament il-Ġdid. Ħuti, stabru, sa ma jasal il-mulej. Ara il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna il-frott ta' żiż tal-art sa ma jieħu x-xita bikrija u mwaħħra. Stabru intom ukoll, qawwu qalbkom għax il-miġja tal-mulej hi fil-qrib. Il-profeta Iżajja jgħidilna li Alla tassew jiġi f'ħajjitna. Ħajjifirħu d-deżert u l-art maħruqa, ħajjifraħ ix-xari u jwarrat, ħajwarrat bħar-ranċis. Ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tgħanni. U Salluqa fil-Vanġelu tiegħu permezz tal-għanja ta' Zakkarija mimli bl-Ispirtu t'Alla iwiegħed li Alla jurina kif nimxu. Tarraf lil poplu bis-salvazzjoni bil-qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħax-xemx tiela u jdawwal lil min jinsab fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u jmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim.